Il-mexxej Laburista qal li l-Prim Ministru mhuwiex jifhem punt ekonomiku bażiku li wieħed ma jistax jonfoq milli m'għandux. Il-prijoritajiet tal-Prim Ministru huma ħżiena. Dan huwa Prim Ministru li qed jonfoq aktar fuq Parlament ġdid milli qed jonfoq fuq Sptar tal-Kanċer li suppost diġà nbena u li konna diġà ħallasna għalih. Saħaq li l-Partit Laburista huwa favur proġetti kapitali imma dawn għandhom isaħħu l-infrastruttura tal-pajjiż u li joħolqu il-ġid fil-futur. Imma tistgħu tgħidu lil poplu x'ħajjieħu għax ikollna parlament ġdid. Dik hija il-punt kollu. Allora mhux biżżejjed li tagħmel proġett kapitali, imma il-punt huwa li dak il-proġett kapitali jrid jew joħloq xogħol fit-tul, jew inkella jkun ta' ġid soċjali għall-pajjiż. Joseph Muscat qal li l-istess nuqqasijiet tal-Gvern jidhru wkoll fil-qasam tal-pensjonijiet. Jekk jerġa' jirbaħ l-elezzjoni ġenerali, jerġa' jolli l-età tal-pensjoni. Il-Partit Laburista jemmen li l-sfida tal-pensjonijiet tista' tintrebaħ permezz ta' tkabbir ekonomiku u iktar nisa fid-dinja tax-xogħol. Joseph Muscat staqsa kif jista' jkun li l-Prim Ministru ser ikollu taħt idejh l-oqsma tal-intern u l-Kunsilli Lokali mingħajr ma jkollu segretarju parlamentari responsabbli għal dawn iż-żewġ oqsma. U l-unika raġuni għaliex Lawrence Gonzi ma ħabbarx persuna oħra fil-kabinett tiegħu kienet għax beża jagħmel dan. U jista' jkun li jista' ma jħabbarix sabiex ma jaħloqx aktar problemi. Joseph Muscat irrefera għal każ tal-multi imposti fuq il-Bank of Valletta u waqt li qal li għandu fiduċja sħiħa f'dan il-bank talab li tinġar ir-responsabilità. Il-Gvern għandu dmir li jara li tinġar ir-responsabilità għax jekk ma tinġarx din ir-responsabilità allura din trid tinġar mill-politiċi illi jagħmlu dawn il-ħatri. Tem jgħid illi fi żmien li ġej ser jispikkaw l-isteriżmu u l-provokazzjoni ta' Gonzi PN. Min-naħa tiegħu il-moviment li qed jinbena madwar il-Partit Laburista ser jibqa' jimxi b'serenità.